Is-sens ta' soba għadu jinħassew. Dawk li kienu jafu li l-Karguder għadhom ma jistawx jemnu. Fid-dar ċentrali kulħadd jitkellem dwaru. Nies li qasmu diversi memori, momenti ħelwin, sitwazzjonijiet li fihom kien jgħin b'mod sinċir u ħafna ħidma mingħajr pompi. Għaliex dak li kien jagħmlu ġenwinament. Matul il-jumijiet ta' persuni waslu fil-binja tad-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista sabiex isellmu l-memorja ta' Karguder u jħallu messaġġi fil-ktieb tal-kondoljanzi illi nfetaħ fid-daħla ewlenija ta' din il-binja. L-ewwel persuna li ffirmat dan il-ktieb kien il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, ktieb li tpoġġa fiċ-ċentru tal-fojer bir-ritratt ta' Karguder biswitu flimkien ma' bukketti tal-fjuri. Fost dawk li waslu l-messaġġi tagħhom kien hemm l-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi li miegħu Karguder ħadem ferm mill-qrib kemm bħala uffiċjal tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll membru parlamentari. Aktar tard iffirma l-ktieb tal-kondoljanzi l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perici Calaxxone, is-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino u membri mill-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Diversi ħaddiema tal-partit u anke tal-medja ħallew il-messaġġi tagħhom. Aktar tard matul il-jum waslet ukoll delegazzjoni mill-Partit Laburista li wkoll selmet il-memorja ta' Karguder. Intant, iċ-ċelebrazzjoni tal-ħajja ta' Karguder se ssir is-sibt fi 11 ta' filgħodu fil-Knisja ta' San Ġiljan. Wara ċ-ċelebrazzjoni se jsir kortejo fejn fost l-oħrajn se jgħaddi minn quddiem il-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan fejn serva bħala sindku għal xi żmien. Se jgħaddi wkoll minn quddiem id-Dar Ċentrali fejn serva qatt ta' rwoli għal dawn l-aħħar 16-il sena kemm għall-Partit Nazzjonalista u anke għal Net Media. Net Television se jkun qed jagħti trasmissjoni diretta ta' ċelebrazzjoni tal-ħajja ta' Karguder.